Huwa evidenti li l-membri tal-kabinett Roberta Bela mhux komdi iwieġbu dwar Kert Buħaġar u dwar kif dan minkejja li huwa akkużat biqtil involontarju fil-każ ta' Ġan Paul Sofija reġa' ddaħħal jaħdem mal-Lens Authority. Il-każ ta' Buħaġar sploda fl-aħbarijiet fl-aħħar wara messaġġ li kitbet Isabel Bonnici fuq il-medja soċjali. Il-Prim Ministru stess jikkonferma li l-Gvern daħħal lura miegħu lil Kert Buħaġar. Net News staqsa lis-Segretarju Parlamentari Melkim Pollaġuż Galja jekk hu jaqbilx li Buħaġar jibqa' impjegat ma' din l-awtorità. Iżda dan irreferina għal dak li qal il-Prim Ministru Roberta Bela u fl-ebda ħin ma wieġeb għad-domandi li sarulu minn dan l-istazzjon. Inti taħseb li Kert Buħaġar għandu jinżamm mal-Lens? Jiena fil-verità sħabi stess diġà kummentaw fuqha, il-Prim Ministru kien ċar ukoll ikkummentijaw fuqha u m'għandix xejn inżid fuqha. Membru tal-Kabinett taqbel jinżamm mal-Lens jew le? Fil-verità, il-Prim Ministru ta' diskors ta' riżultat tiegħu ta' qal il-kumment tiegħu jiena naqbel perfettament ma' dak li qal il-Prim Ministru, aħna fil-verità nkunu qegħdin naraw l-affarijiet ikun qegħdin mixin kulħadd in line u jiena naqbel mill-istess mal-istess diskors li qalu. Li kien line li jinżamm jaħdem mal-Lens persuna akkużata biqtil involontarju? Fil-verità naħseb li kien hemm kummenti biżżejjed diġà ntqalu biżżejjed u m'għandix għalfejn noqgħod nżid iktar fuqhom. Meta ġie mistoqsi mill-ġurnalisti Roberta Bela kien qal li Buħaġar reġa' ddaħħal fil-post tax-xogħol tiegħu wara deċiżjoni amministrattiva. Minkejja li huwa implikat fil-qtil ta' żagħżugħ Ġan Paul Sofija f'Diċembru tal-2022. Intant bosta kienu dawk li esprimew tħassib u dispjaċir tagħhom lejn din id-deċiżjoni, speċjalment Isabel Bonnici. Bil-Partit Nazzjonalista jgħid illi din l-istorja hija konferma jgħal darb'oħra Roberta Bela qed jagħżel li jmur kontra Ġan Paul Sofija u kontra l-poplu Malti u Awċi. Tant li qed jerġa' jagħżel lil tal-qalba fuq in-nies u jkompli jikkonferma li ma tallem xejn mill-mewt ta' Sofija.